Tul din is-sena twettqu 178 miżura tal-Baġit 2018. Dan ifisser 79% tal-miżuri tal-Baġit ta' din is-sena. Numru li mistenni jitla' iżjed sal-aħħar tas-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar spjega li dan jixhed kontabbiltà u effiċjenza, anke għax huwa 6 punti perċentwali fuq il-medja ta' snin li għaddew. Dak ifisser li s-sistemi qed jiġu f'posthom, ix-xogħol kollu ta' tiġdid li għamilna biex nippjanaw bis-serjetà biex iwettqu u nenfasizzaw it-twettieq tal-ippjanar issa qed jidħol fis-sistema. Dan jammonta għal total ta' ftit aktar minn 1250 miżura tal-baġit imwettqa fl-aħħar 5 snin. Budgets li għal kuntrarju tal-imoddi m'għadhomx biss il-qari ta' dokument. Ġifieri mhux iktar tajda, però m'hemmx kontabilità tagħha, imma tiġi imħabbra, tiġi moqrija u ikun hemm il-kontabilità tagħha, jkun hemm direzzjoni ta' kif marru l-affarijiet, ta' kif ġew ippjanati, ta' kif ġew imwettqa. Il-kap taċ-ċivil sostna li wara l-qari tal-baġit jisiltu l-proposti waħda u jmorru għand il-Ministeri li min-naħa tagħhom jagħmlu l-ippjanar ta' kull miżura. Qal li l-proposti li ma jitlestewx jinġarru għas-sena ta' wara. Fil-fatt din is-sena twettqu wkoll 45 miżura oħra minn baġits preċedenti. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna spjega kif sal-aħħar tas-sena in-numru tal-proposti mwettqa għal din is-sena mistenni jitla'. Għalhekk tagħti sodisfazzjoni n-nies, mhux biss għall-flus li qed jonfqu bit-taxxi tagħhom, imma l-fatt il-benefiċċji dak li qed iwet mhux xi ħaġa kliem fieraħ, imma ssir realtà xi jimplementhom u jżomm kelmtu. Il-Professur Cicluna qal li dan l-eżerċizzju jgħin lill-Gvern fl-ippjanar tiegħu fejn jikkunsidra l-proċessi kollha biex miżura tasal biex titwettaq. Fost il-miżuri mwettqa hemm it-trasport b'xejn lill-istudenti, bini ta' skejjel ġodda u tisbieħ ta' oħrajn, skemi għall-enerġija rinnovabbli, festi pubbliċi mogħtija lura lil ħaddiema, tnaqqis fil-ħlas ta' taxxa, investiment fil-qasam tas-saħħa, investiment fl-infrastruttura tat-toroq, pensjonijiet aħjar u tisjieħ tas-servizzi soċjali, ftehim settorali għall-għalliema u l-pulizija, spinta l-qudiem lis-settur tal-blockchain, ħidma biex l-eżamijiet tal-medsek jiġu b'xejn u żieda fil-benefiċċji għal foster parents u min jadotta.